Ikomplu jiżdiedu il-famużi kwotazzjonijiet ta' waqt il-pandemija minn dikjarazzjonijiet ta' irbaħna l-gwerra, il-mewġ fil-baħar u business as usual, issa Robert Abela beda jdoq diska ġdida. Malta ma dawk il-pajjiżi li se jkollhom l-aqwa irkupru ekonomiku. U nħarsu l-qudiem iva nerġa' nirrepetiha għal sajf b'saħħtu Malta lesta biex timxi b'saħħitha il-qudiem. Iżda minkejja dak li qal il-Prim Ministru f'konferenza tal-aħbarijiet li indirizza f'Kastilja spikka l-fatt li l-Gvern Laburista m'għandux pjan għall-irkupru ta' pajjiżna mill-pandemija. Evidenti mhux biss għaliex Robert Abela naqas milli jsemmi dan f'kull konferenza tal-aħbarijiet li indirizza dwar il-COVID-19, iżda anke għaliex mistoqsi b'mod dirett ħarab milli jikkommetti ruħu. Prim Ministru ser nikkwota affarijiet li għad fil-bidu ta' din il-konferenza tal-aħbarijiet. Għad inħarsu l-qoddim għal sajf b'saħħtu, għad ukoll Malta lesta biex timxi b'saħħitha l-qoddim, għad ukoll Malta se jkollha l-aqwa irkupru ekonomiku. Jalla dan kollu huwa minnu, però meta se tippreżenta dan il-pjan ta' irkupru ekonomiku? Grazzi. Saqsejtni dwar il-pjan ta' irkupru. Aħna ma waqafniex insostnu lin-negozji tagħna minn Marzu tas-sena li għaddiet. Bin-negozji u l-familji Maltin u Għawċin jibqgħu fil-limbu dwar x'inhu l-pjan ta' pajjiżna għall-irkupru ekonomiku. U fid-dawl tal-fatt li pajjiżi oħrajn minn madwar id-dinja diġà qegħdin pass qabel il-Gvern Laburista għaliex preżentaw pjan ċar, provajna nerġgħu nistaqsu, iżda Abela baqa' jaħrab milli jwieġeb. Prim Ministru, jekk tippermettili tissemmi l-aħħar xhur u l-aħħar sena, wara ma semmejt li xem wara wkoll. Fil-preżenza tal-Ministru Mirjam Dalli, Robert Abela tkellem dwar il-fatt li ħafna negozji wara l-10 ta' Mejju xorta se jibqgħu magħluqin. Dalli min-naħa tagħha ppreżentat għajnuniet li diġà ilhom xhur jissemmew mill-Gvern u l-ebda waħda minnhom mi idea ġdida. Dwar ir-ristoranti, Robert Abela qal illi hu importanti ma niġrux iż-żejjed filwaqt li stqar li hu jifhem l-sidien tar-ristoranti. Waqt din l-istess konferenza tal-aħbarijiet li fiha fost l-oħrajn tħabbar li n-negozji li ser jinżammu magħluqin wara Mejju se jingħataw grant ta' darba ta' 1,000 euro. Robert Abela kompla juża diskors partiġjan. Nifhem ukoll li hemm min għandu elementu ġieħ ta' żaq li rnexxilna nġibu dan l-ammont kollu. Robert Abela għal dan waqt li kompla jiddefendi l-iskema tal-bejħ tal-passaporti u l-manuvri kollha li qed jissemmew fl-aħħar jiem permezz tal-passport papers. Ma noqogħdux nużaw kliem forsi populista ta' passport papers u mhux passport papers, dak li smajna f'dal-aħħar jiem huwa l-istorja antika ta' dal-aħħar snin bis-sfumatura kemm xejn differenti. Kien Kutajjar, Net News.